Ħanimxu għal suġġett li jena unikita ilna li għamilnieh kemm xejn ta' żmien ilu, imma l-iżbal jista' jkun illi nirrepetuhom ukoll u nilqa' miegħi bi pjaċir lill-lettur Dr. George Farrugia li jinsab hawnhekk sabiex flimkien mar-rapport tal-iżbalji tal-low levels tas-sena li għaddiet inkunu qegħdin nixtarru kif nistgħu nevitaw uħud mill-iżbalji l-aktar komuni illi ma jifqux magħna mal-edukazzjoni sekondarja imma nġibu ċertifikatu ħafna drabi daw l-iżbalji jirnexxielhom jidħlu fih ukoll. Ekku. Mela, illum se nitkellmu fuq dan ir-rapport ta' ċess kif għattajb inti ħafna jirreferu għalih bħala l-eżami fuq livell ordinarju. Mela, x'inhu dan l-eżami? Sewwa. L-eżami jista' jagħmlu kulħadd imma huwa intenzjonat għal dawk l-istudenti li jkunu spiċċaw sekondarja. Tajjeb, issa x'inhu l-għan ta' dawn ir-rapporti? Lan l-ewwel għan huwa l-għallima biex jaraw ftit kif marru l-istudenti tagħhom u dawk it-taqsimiet li jkunu marru ngħidu aħna batuti fihom jistgħu jibnu strateġiji ta' tagħlim differenti għas-sena ta' wara, l-istudenti tas-sena ta' wara. L-istudenti wkoll tajjeb li jaraw dan ir-rapport għax minnu jitalmu ħafna. Ġifieri fir-rapport jissemmew l-iżbalji. Ma jfissirx li kulħadd mar ħażin f'dan ir-rapport. Għax xi drabi qed ngħidha li biex niċċaraw l-affarijiet, jistgħu meta joħorġu dawn ir-rapporti nifokaw ħafna fuq ir-rapport tal-Malti. U nibdew ngħaddu ħafna kummenti naf bħal il-Malti, naf il-livell tal-Malti spiċċa. Iż-żgħażagħ ma donx jużaw il-Malti. Daw jinqalgħu ħafna dan. Ekku. U nifikaw fuq dan l-eżempju rapport tal-eżami tal-Malti u noħorġu b'daw u nibdew naħsbu li ħadd ma jgħaddi minn dan l-eżami, ma fil-verità jekk wieħed jara l-istatistika kif rajt minn dan ir-rapport, dan ir-rapport wieħed isibu fuq is-sit elettroniku tal-Università jidħol fit-taqsima tal-Medsek u jisibu hemmhekk. Kif rajtu jiena jissera kulħadd u janalizzah kif għamilt jiena. Għaliex tajjeb illi ngħidu, Dr. Farrugia, li mhux inti għamilt ir-rapport. Le. Inti qed tanalizza. Jiena qed nanalizza dan ir-rapport. Grazzi għalik aħna ħanistgħu nifhmu aktar ir-rapport. Ekku, naraw anke kif ikun imqassam l-eżami. Ġifieri naraw li skont l-istatistika li tissemma fir-rapport għandek kważi 80% tal-istudenti li jagħmlu dan l-eżami, 77%, kważi 4 minn kull 5 jgħaddu fil-fatt minn dan l-eżami. Imma aħna jissemmew l-iżbalji biex wieħed jitgħallem minnhom. Ma jfissirx li kulħadd jagħmel dawn l-iżbalji. Tajjeb. Alla ħares. Alla ħares. Kif kulħadd jagħmel dawk l-iżbalji ma ngħaddux. Wieħed isemmihom fir-rapport biex kif ħadd jara daqsxejn x'jista' jsiru fejn jisir dawn l-iżbalji wieħed jipprova jarranġhom. Mela janduru r-rapport. Naraw daqsxejn flimkien u nitilqu għar-rapport tal-eżaminaturi ċess Malti sessjoni prinċipali tal-2018. Tal-2018. Mhux minn għamel low levels. Issa. Le. Dan għal-eżamijiet palissa jkunu għadhom jiġu korreġuti, però mbagħad eventwalment isir dan ir-rapport. Tajjeb. Ħanibdew bl-oral. Bl-oral. Jiena tajjeb ħanifokaw fuq aħna il-parti tal-lingwa, mhux fuq il-letteratura. Ġifieri nsemmu ftit l-oral, imbagħad nitkellmu fuq l-ewwel karta, tkun il-karta tal-lingwa li jagħmluha l-istudenti kollha. Tajjeb ngħidu ġifieri dina l-ewwel karta jagħmluha l-istudenti kollha. Imbagħad it-tieni karta tal-letteratura wkoll jagħmluha l-istudenti kollha, ma jkun hemm żewġ karti differenti fil-każ tal-letteratura. Waħda tkun daqsxejn tqal mill-oħra. Tajjeb aħna se nifokaw fuq il-lingwa. Ġifri għandna l-oral illi kull kandidat jagħmlu. Iva, l-ewwel karta tal-lingwa jagħmilha kulħadd li se nitkellmu fuq llum. Il-letteratura jkun hemm żewġ karti dak jażlu minn qabel l-istudenti jekk jagħmlux karta ngħidulha jew 2A jew 2B. Karta minnhom tkun daqsxejn tqal mill-oħra. Kemm żgħira fuq l-oral. Mela, mod ġenerali fl-oral l-istudenti imorru pjuttost tajjeb. Ġifieri fil-fatt fin-naħat fuq il-monitor qegħdin naraw hemmhekk li fil-biċċa kbira tagħhom il-kandidati marru tajjeb ħafna u jġibu marki xierqa. Hawnhekk fl-oral ġifieri jkollhom xi diskussjoni żgħira, ikollhom jaqraw xi tekst bil-Malti għax importanti anke il-ħila li wieħed jaqra tajjeb bil-Malti u mbagħad anke kollhom xi silta u jkollhom mistoqsijiet multiple choice jistaqsihom il-kandidat ma jkunux qegħdin jarawha f'dal każ is-silta. Ikun hemm multiple choice u l-istudenti jiġbu fuqha. Tajjeb, u hawnhekk imorru pjuttost tajjeb qed jgħidilna dan ir-rapport. Niġu issa għall-ewwel karta. L-ewwel taqsima ta' din il-karta hawnhekk insibu l-komponiment. Da fih 350 kelma. Il-bigbu madwar 350 kelma. Ikollhom numru ta' titli normalment kollhom 4. Importanti ngħidu li l-istudenti, il-kandidati iridu janalizzaw daqsxejn, jaħsbu sew qabel ma jibdew daw it-titli. Għax li jiġri wieħed jibda forsi jara l-ewwel titli qabad jiktef fuq u mbagħad meta jasal fin-nofs jindur li m'għandux aktar xi jgħid.
Ġifieri Il-laqtit li għajnejja, l-unika punt li hemm illi normalment il-kandidati jippreferu komponimenti narrattivi u diskrettivi. Iva. Għaliex? Għax huwa effef tirrakkonta storja u effef li tiddeskrivi milli li targumenta. Jiġifieri normalment it-titli tal-komponiment kif il-konċett tagħhom x'inhu? Ikunu ta' natura differenti. Jiġifieri jista' jkun hemm pereżempju ċerti titli li wieħed l-eżaminatur qed jurik li jridek targumenta xi ftit hawnhekk. Imma effef min natura tagħna li ngħidu storja u fil-fatt ħafna kandidati dak li għamlu ma jagħtux każ it-titlu x'ikunu jispiċċaw jirrakkontaw storja. Irrelevanti. Kważi ma jagħtux każ it-titlu iva. Hawnhekk qed jgħidilna r-rapport li għatta kandidati meta jiġu biex jiddeskrivu hemmhekk min jażel dak it-tip ta' komponimenti imur pjuttost tajjeb fihom. Il-vaganzi l-iktar li kienu moda mid-dera. Ekku, kif għaddejt il-vaganzi pereżempju. Niġu għall-idejat. Iva. Hawnhekk għandek qed nitkellmu tinsiex qed nitkellmu fuq mijiet ta' kandidati. Ġifieri ħajkun hemm kandidati li ħajsibu daqsxejn diffikultà meta jiġu biex jorganizzaw l-idejat tagħhom f'paragrafu. Issib kandidati li l-idejat tagħhom jagħmluhom kollha f'paragrafu wieħed. U ma tistax tagħmel hekk. Aħna meta qed nitkellmu ġifieri tibdel is-suġġett qed titkellem fuq xi ħaġa partikolari, ħatuża paragrafu mbagħad meta ħataqleb is-suġġett ħatibda paragrafu ieħor. Hemm kandidati li minkejja li jkunu li semgħu din il-ħaġa matul il-kors tagħhom fis-sekondarja ipoġġu kollox ġo paragrafu wieħed b'idejat tagħhom ma jorganizzawhomx. U mill-esperjenza x'taħseb li hija r-raġuni li jagħmlu? Naħseb tista' tkun ħafna, tista' tkun ma jkunux forsi jien naf imħarġin biżżejjed biex jorganizzaw sew ħsibijietom, aħna nafu min jitkellem hawn min jitkellem anke b'mod loġiku, hawn min jisu jibda jispara bla ddoċ ma jaqgħadx ħaġa ma oħra. Il-kandidati jridu jkunu mħarġin. Jista' jkun anke attenzjoni tal-eżami ngħidu wkoll. Da żgur, kollox jiet jara. Però mill-banda l-oħra kif għadlek dan mhux kulħadd ma jorganizza sew sibietu, jekk nikwotaw sew mill-rapport jedina li mill-banda l-oħra kien hemm inħareġ f'komponimenti maħsuba tajjeb b'osservazzjoni u kummenti ta' sew waqlin. Jiġifieri nara issib minn kollox. Hemm il-lat ieħor. Hemm żgur, Alla ħares da kulħadd. Niġu għat-tieni taqsima tal-eżami, dan hekk għandek il-fejjim it-test. Il-comprehension, dak li konna ngħidulu comprehension sewa, il-kandidati jkollhom silta din id-darba jarawha miktuba u jkollhom numru ta' mistoqsijiet abbinati magħha fuqha. Issa, normalment imorru pjuttost tajjeb kif tgħidilna dik il-kwotazzjoni hemmhekk jidher li l-maġġoranza tagħhom ikunu fehmu s-sens ġenerali tas-silta. X'inhu huma l-aktar żbalji li jsiru hawnhekk? Qed nifoka fuq l-iżbalji biex wieħed sewwa joqgħod attent għalihom itejjeb. Tajjeb imma inutli noqogħdu ninċensaw issa rridu marru għall-aħjar. Ekku. Mela xi osservazzjoni huma li xi wħud ibatu meta jiġu biex iwieġbu fi kliemhom. Ikunu fehmu, imma meta tiġi biex tpoġġiha fi kliemek, ibatu jibqgħu marbutin wisq mat-test, allura jikkupjaw kważi kelma b'kelma sentenzi u frażijiet sħaħ u dawk itelfu l-marki. Għax hija kapaċità ngħidu għavinet tiegħek li inti tajt fi kliemek dak li jkun għal ħadd ieħor. Sirt ninnotaw ukoll dal-fattur fil-komunikattiva ta' ħafna mit-tfal u żgħażagħ tagħna illi ma jkunux kapaċi huma ħajjitħaddu jgħiduha kif iħossuha, però trid letteralment tikkwota. Tikkwota. Aħna meta nitkellmu ma nitkellmux b'mod robotiku, ma nirrepetix m'hemmx għalfejn biex niftihem jekk nirrepeti l-aħħar biċċa tas-sentenza li tkun attinti. Jiġifieri dik hija ħila li wieħed li dan l-eżami jrid jittestjaw ukoll. Ħaġa oħra li jsibu diffiċli kandidati hija dawk il-mistoqsijiet li ma jkunux diretti li wieħed irid jifhem sew it-test jara xemm miktub bejn il-linji ngħidulhom aħna. U dawn isibuhom xi kultant daqsxejn diffiċli, ma jifhmux is-sens tas-silta u allura mistoqsijiet bħal daw ma jġibuhomx tajbin. Wieħed irid joqgħod daqsxejn attent għalihom. It-tieni taqsima wkoll hemm parti li tissejjaħ għarfien il-lingwa. Il-maġġoranza tal-kandidati kif jgħidilna r-rapport irnexxilhom jiġbru numru ta' marki minn hawnhekk jiġifieri jmorru pjuttost tajjeb fiha. Iva, hawnhekk imorru pjuttost tajjeb. Pereżempju. Xejjen ħafna mill-argument illi jgħidu għax il-Malti qiegħed jonqos fl-użu tiegħu, għax biex wieħed ikun marraf fil-lingwa. Kif għad, issib minn kollox. Fejn tidħol dawn l-espressjonijiet iva, ir-rapport jgħidilna li jmorru pjuttost tajjeb. Jiġifieri jekk ħajtihom espressjoni ngħidu aħna biex ifissru mis-silt jgħidulhom espressjoni ngħidu aħna dak li kien hemm is-sena l-oħra min jeddhom spjega l-espressjoni min jeddhom skont is-silta.
ħafna minnhom joħduha skont is-sens u jġibuhom tajbin. Ġifieri f'din it-taqsima imorru pjuttost tajjeb. Jew inkella sibli kelma oħra li tfisser ngħidu aħna għaqda mis-silta li jkollok. U li jdu jsibu pereżempju l-kelma organizzazzjoni u jikbu ilhom. Ġifieri dana t-taħriġ itella pjuttost il-marki. Tajjeb. Però issa t-tielet taqsima niġu għat-taqsima li jmiss u hawnhekk jibda jberra. Meta niġu għal-grammatika. Meta niġu għal-grammatika hawnhekk isibuha kif jedinna l-rapport stess it-taqsima hija pjuttost għadma jibsa għal bosta kandidati. Hawnhekk jidher li meta jiġu għal dawn ir-regoli tal-grammatika isibu pjuttost daqsxejn tad-diffikultà. Nieħdu aħna hemmhekk ta' xi eżempji jiena meħud laħat mir-rapport, mistoqsija minnhom kienet għati l-plural tal-kelma sena. Issa kif qiegħda miktuba hemmhekk sena bil-għajn. Ma tfissirx sena jer, ġifieri jiena f'din is-sena ħajżewweġ ħija, imma tfisser sena trade, sena ta' mastrudaxxa ngħidu aħna, is-sena tal-bennej. U meta tiġi biex tagħti il-plural tagħha dik ma tistax tgħid snin, għax il-plural snin huwa l-plural ta' sena l-oħra. Hawnhekk il-plural ta' sena hawnhekk tgħid hija snajja. Bwena u jgħid ikun jaf, jrid ikun jaf kif jiktibha wkoll, irid ikun jaf l-apostrofu fl-aħħar, għax inti la sena fis-singular għandek line fiha, dik tagħmel l-apostrofu. Bħala hemm xi nomi oħrajn bħal ngħidu ħana tela, teqeli għajna, u l-plural tagħha hija tlajja. Allura jkun dak tip ta' mistoqsijiet jew inkella kif qed naraw fl-att timtenni. Għandna del mekkaniżmu fil-Malti, fil-grammatika, ma ninsewx il-Malti aħna l-grammatika tiegħu bażikament ġejja mill-Arbi, dan huwa fattur mekkaniżmu li ħadnih mill-Arbi, fl-Arbi jeżisti huwa komuni ħafna. L-att timtenni fisser tnejn, meta nirreferi għal żewġ oġġetti, bħal meta ngħidlek widna u idnejn. F'dak il-każ fl-eżami kien ġimgħa. L-att timtenni ta' ġimgħa huwa ġimgħatejn. U jgħetirit jgħalkun kien hemm żbalja fihom. Iva, kien hemm ħafna f'dana it-taħriġ tal-grammatika ma tantx imorru tajjeb. Jiġifieri wieħed irid jafas daqsxejn kemm l-istudenti l-għalliema jiffokaw daqsxejn fuq din it-taqsima wkoll għax milli jidher skont ma jgħidulna l-eżaminaturi l-istudenti hawnhekk qegħdin ibatu. U anka qed ninnota li għax aħna ffokajna fuq il-format semitiku, però qed ninnota li anka biex wieħed isib verb ta' niser ruman. Le, da żgur aħna il-Malti ma waqgħux biss mas-semitiku mal-Parti Arbija, il-Malti baqa' jiżviluppa u sa jkompli jiżviluppa għax la darba jieqaf il-Malti jmut bħal kull lingwa oħra. Bħal maġġaru l-Latin. Il-Latin li minnu twildu lingwi oħrajn, l-Ispanjol, il-Franċiż, Italjan u għellet lingwi oħrajn imbagħad ma baqax jiżviluppa u miet wara kollox. Ġi ma noħduwix bi kbira li Malti jkompli jiżviluppa. Sewa hemmhekk kif qed tajjeb inti kellhom isibu anke verbi li ma ġewx mill-Arbi, ma ġew mit-Taljan u mill-Isqalli. Jiġifieri anke l-istudenti hawnhekk iridu jkunu preparati, jkunu jafu sew x'inhuma dawn il-verbi. Tajjeb, jekk niġu għat-taqsima li jmiss, ir-raba taqsima hawnhekk ikollhom jikbu rapport żgħir ta' xi 80 kelma. Sewa xiġri, hawnhekk issib taħlita skont ir-rapport hemm studenti li jmorru tajjeb, oħrajn li jmorru inqas tajjeb. Dawk li jmorru inqas tajjeb fejn qed ibatu. U hemmhekk semmejt żewġ punti jiena, xi wħud ma jużawx l-istil adattat. Għax inti meta qed tikteb rapport tittuża stil partikolari. Mhux qed tikteb storja. Huma differenti. Huma differenti. Jien naf tikteb titlu tar-rapport, tikteb id-data fir-rapport, tkun aktar speċifiku fejn ġara l-każ, meta ġara l-każ. U mid-dera skont ir-rapport qed jgħidulna li ċerti kandidati hawnhekk ma jaqgħu fin-nasba tal-istorja. Jaqgħu fin-nasba tal-istorja. Kif għadna fil-bidu aħfef li inti tirrakkonta storja. Issa, pereżempju hawnhekk każ li ġara s-sena l-oħra skont dan ir-rapport huwa li kellhom jikbu rapport il-kandidati dwar dak li seħħ fit-triq tagħhom dakinhar li twaqqet dar antika. Issa x'ġara mid-dera? Ħafna kandidati ma fermux is-sens ta' twaqqet. Meta qed ngħidu twaqqet, tinna mhux waqgħet weħeda jew kawża ta' xi maltemp. Ħafna fil-fatt kitbu skont ir-rapport li waqgħet minħabba maltemp. Twaqqet kien hemm xi ħadd ieħor li waqqagħha għal xi skop ieħor forsi biex jibni xi ħaġa oħra minn flokha. Tajjeb, u allura ħafna ħarġu barra mis-suġġett. Mela minħabba kelma. Minħabba kelma. Kien hemm ħafna li ħarġu barra mis-suġġett. Hija ħasra għax ikun hemm min jaf jikteb rapport, imma mbagħad ma jifhimx sew, dak il-ħin kif qed ngħidu forsi bl-eċitament, ma jifhimx sew x'irid minnek l-eżaminatur u joħroġ kompletament barra mis-suġġett. Anka fil-każ tal-ħames taqsima, il-ħames taqsima rridu jikbu ittra hawnhekk u xi kandidati jgħidilna r-rapport ma jifhmux sew. Dan itihom għażla l-eżami. Li
Jien tinkwetani, mhux biss li nħobb il-Malti, imma x'għandi għal-qalb il-Maltin aktar minn kollox, li maħniex kapaċi nagħmlu distinzjoni bejn ittra formali u informali. Iva. Ġifieri aħna jekk ħaniktbu lill-Prim Ministru ħaniktbulu daqshekk ukoll nikteb il-Joey Sieħbi. Qed ninnota din ħaġa iva, qisu li m'għadniex niddistingu daqsej bejn dak li hu formali u dak li hu qisu l-linja qisu ma nafux fejn ta' eżjed, anke fil-kitba. Jiena jekk ħanikteb il-prinċipal tiegħi, ma nistax nikteb li nikteb l-akbar ħabib tiegħi. Hemm stil u hemm stil. Ma dan il-fatt li anka s-soċjetà tissir iktar każwali, anka fil-mod kif nitħattu anka mal-entitajiet, jista' jkun li dan qed jinfluwenza? Żgur, bla dubju. Bla dubju, anka xi drabi anka meta nibatu il-messaġġi li xulxin u litri elettroniċi. Mhux billi tibgħat messaġġ elettroniku, ma jfissirx dak ħajkun informali, jiena nista' nibgħat email, messaġġ ittra elettronika li tkun formali. Ukoll skont il-min ħaniktibha, skont is-suġġett. Aħna l-formalità tal-lingwa ġifieri jiddependi minn ħafna fatturi. Skont ma tkun qed titkellem, is-sitwazzjoni li tkun fiha, il-materja li tkun qed tindirizza, ġifieri. Imma hawnhekk donnu ġifieri fl-eżami qed jgħidulna l-eżaminaturi li l-istudenti mhux dejjem nagħmlu distinzjoni bejn dak li hu formali u informali. Għax anke l-istil, il-format ivarja ta' ittra. Fil-fatt kont ħansaqsik, kif wieħed jista' jidentifika x'inhu formali u informali? Anka ġevronet jagħtuk is-sitwazzjoni, l-eżami jagħtik sitwazzjoni partikolari, jgħidlek jien naf pereżempju ikteb ittra biex tapplika għal xogħol. Hemmhekk jiena ma nistax tkun formali. Ma meta jgħidlek ikteb ittra lil ħabibek jien naf li huwa msiefer titmur iżżuru, hemmhekk m'hemmx għalfejn ċertu formalità żejda, tista' tkun informali. Però ċertu fatturi fl-ittra dejjem iridu jidhru bħal ngħidu aħna d-data. Ma tistax tikteb ittra u tħalli d-data barra, tifhem. Hemmhekk kellna każ kien interessanti li kellhom jikbu s-sena l-oħra ittra kien nafu li l-Belt Kapitali kienet il-Belt Kapitali Ewropea, il-Belt Valletta, u kien hemm il-Fondazzjoni Valletta 2018. U rridu jikbu ittra ġalhom jikbu ittra f'dan l-eżami biex jitkellmu dwar xi avveniment li laqathom l-aktar u dwar xi suġġerimenti. Issa meta qed tindirizza dik kien hemm min indirizza bħala sur Fondazzjoni Valletta. Inti qed nitkellem qed nindirizza persuna sewwa. Niġu issa lejn l-iżbalji b'mod ġenerali li jsiru issa. Tajjeb, żbalji ta' natura differenti, naqsamthom f'żbalji ta' natura differenti. L-aktar problema donna hija l-ortografija. Isiru ħafna żbalji fl-ortografija, jiġifieri fl-spelling hemmhekk qegħdin naraw l-iżbalji tweġġani ħafna. Weġġawni l-iżbalji kollha. Imma dan abbord ekku. U ninnotaw ukoll żbalji fejn tidħol line, żbalji fejn tidħol lie, żbalji fejn jidħlu id-doppji dawn huma biex ngħidu hekk l-aktar tliet żbalji li jinkwetaw l-istudenti tagħna. Fuq Facebook ukoll. Nasgu, u nista' jkun maħabba qed nara pereżempju nistgħu miktuba naraw miktubin fuq Facebook jiġifieri jista' jkun qed jaffettwana. Ġani tiegħi, ma nistax nifhem għalfejn isir dak l-iżball. Insibu wkoll żbalji però anke fl-idjoma, fl-espressjoni. Tajjeb pereżempju nistgħu forsi naqilbu għas-slide li jmiss. L-ewwel eżempju li hemm hemmhekk. Din l-attività se tieħu sehem ġewwa l-imdina. Mhux l-attività tieħu sehem, inti tieħu sehem fl-attività. U qed ninnota wkoll il-prepożizzjoni ġewwa l-imdina qed tintuża ħafna. Aħna ngħiduha fl-imdina, jew nkella l-imdina. Ma ngħidux jiena ġewwa l-Mosta hemm knisja kbira. Mhux ġewwa kaxxa. Mhux hekk. Ġifieri noqogħdu attenti għall-użu ta' dik il-prepożizzjoni ġewwa. Aħna din nitkellmu fuq l-iżbalji ta' low levels, però issa li għaddejjin fl-eqqel ta' kampanja elettorali jirnexxieli nara li anke l-partiti jagħmlu dal-iżbalji. Dawn l-iżbalji veru jsiru it-tali ġewwa dak il-ma tintuża. Isiru f'dan il-livell ma mhux dan il-livell biss, ġifieri, nirritornaw, qed narak li nerġgħu nirritornaw lejn id-dar. Inti meta qed tirritorna tista' qed terġa' tmur lura. Mela m'għandekx għalfejn tgħid nerġa' nirritorna. Jew nerġgħu jew nirritornaw. Fil-fatt nista' jgħidlek nirritornaw lejn id-dar, m'għandix għalfejn ngħidlek nerġgħu. Nistgħu nkomplu naraw aktar żbalji, forsi naqilbu għall-slide ta' wara. Per eżempju għandek il-ġakketta tas salvazzjoni, aħna m'għadux il-ġakketta tas salvazzjoni, life jacket, salvazzjoni ta' ruħek normalment, il-ġakketta tas salvataġġ, jew proġetti imdawrin mal-kavallieri, imdawr inti għandek xi ħaġa fis-sali qed iddur ma kienux jibgħatu bin-nervi mela. Għala rajdu proġetti dwar xi ħaġa, tajjeb, jew inkella nistieden żgħażagħ u nies fi żmien. L-espressjoni bil-Malti hija imdaħħal, nies imdaħħlin fi żmien, mhux fi żmien.
Anka wkoll qed narak l-iżbal għal madwar is-sija. Ma jgħidux għal madwar, imma għal xi sija, niltaqgħu għal xi sija, mhux għal meta l-użu ħażin tal-madwar u dak jidħol iġifieri taħt espressjonijiet. Ninnu ta' ukoll forsi nistgħu nagħlqu biha l-interferenza mill-Ingliż li hija qawwija ħafna, nafu l-kuntatt mal-Ingliż kemm huwa qawwi. U allura xi kultant jinfluwenzana wkoll. Pereżempju qed narak l-iżbal ngħidu se sseħħ fuq l-20 ta' Mejju jew fuq il-ġurnata ta' 18 ta' Ġunju. Minħabba li l-Ingliż għandek on the 20, tal-lura jagħmlu il-prepożizzjoni fuq. Ma daħla ma ngħidux hekk, jew inkella ngħidu qed nisbaħha ħafna fuq it-triq. Fuq it-triq, ma ngħidux fuq it-triq, ħana ma ngħidu fit-triq, jew inkella ħammur fuq vaganza. Bil-Malti ngħidu ħammur vaganza. Nilagħbu ħafna diski Maltin. Iva. Flok indoqqu ħafna diski Maltin. Fil-fatt qiegħda fi-slajta wara dik imma għażilta wkoll bħala ra, ma ngħidu nilagħbu diski Maltin. Sewwa aħna bil-Malti jew inkella ġbart il-mobile minflok tirrispondi il-mobile għax mill-Ingliż to pick up the phone. Ġewiet irid joqgħod attent anke minn dawn l-interferenzi hawnhekk qed nagħmlu eżami tal-mat fit-taħdit joħorġulna nedwa kif inhi. Imma fil-kitba wieħed irid joqgħod ħafna aktar attent. Għaliex anke kif qed inti il-Malti ħajkompli jiżviluppa. Issa dika hija tendenza li ma nistgħux nevitawha, ma bħal kull żvilupp u progress iridu noqogħdu attenti li l-iżvilupp isir sew. Mhux hekk, u jrid isir b'mod naturali u mhux b'mod artifiċjali. Ġifieri, il-lingwa ħadd inbidel żgur imma kif qed ngħidu b'mod naturali. Dr. George Farrugia, grazzi ħafna tal-tarif li wassaltina nħares il-qoddim li konna anka l-opportunità li nitħattu aktar flimkien, l-aktar iktar fil-vesti tal-lingwista, għalli xemmek, Dr. Farrugia, jeċċella f'dak il-qasam, apparti il-kapacitajiet tiegħu li huma rinomati wkoll. Grazzi ħafna lil Dr. George Farrugia, grazzi lilek illi qed issegwina u nistiednek illi tibqa' segwina għaliex minn hawn u kwarta oħra nerġa' nkun hawn magħkom b'wieġeb bil-kontra.